Il-Ministru tat-Turizmu Karmneu Vella kellu l-ewwel laqgħa mal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA. Karmneu Vella sostna li l-gvern se jkun qed jara li s-settur tat-turiżmu jibqa' dej mingħajr skossi żejda. Il-gvern se jkun qed jadotta rwol li jisma' minn għand kollha li jaħdmu f'dan is-settur biex jittieħdu l-miżuri neċessarji biex it-turiżmu jkompli jimxi l quddiem, jikber u jitjieb. Huwa sostna li fil-waqt li l-figuri huma inkoraġġanti dawn iridu jissarfu fi profitti għall-industrija biex eventwalment jiżdied l-investiment, jitjieb il-prodott u jiġu ġenerati aktar impjiegi. Spjega li s-settur tal-avjazzjoni se jkun qed jingħata attenzjoni biex ikun jista' jagħti kontribut iktar siewi lis-settur tat-turiżmu. Il-President tal-MHRA Tony Zahra tkellem fuq l-importanza tal-kontinwità u s-sostenibilità fis-settur turistiku. U elenka 3 prioritajiet ewlenin li jinkludu r-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma fejn qal li l-gvern huwa kommess li jraħħashom, it-tnaqqis tal-vet fuq it-turiżmu minn 7 l 5% u żieda fl-ammont ta' waslit tat-turisti fix-xhur tax-xitwa. Preżenti għal laqgħa kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Joseph Formosa Gawċi.